Il-Kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika qed imexxi investigazzjoni bir-reqqa b'rabta mal-akkużi li qed tiffaċċja s-Segretarju Parlamentari Rosjen Kutajjar u mat-Times George Kisler ikkonferma li din mhix kwistjoni li jkollok żmien biex tlest investigazzjoni. Meta kien qed iwieġeb domandi tal-istess ġurnal, il-Kummissarju Kisler ma kkommettix ruħu fuq timeframe marbuta ma' din il-ħidma fl-allegazzjonijiet li jorbtu lil Rosjen Kutajjar mal-allegat kompliċi fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Ir-rapporti li ħarġu eżatt qabel il-miliet jindikaw li Kutajjar u persuna qrib tagħha allegatament irċevew madwar 100,000 euro bħala senserija f'dil biex tinbih proprjetà fl-Imdina. Dil li fih kien involut in-negozjant Jorgen Fenech. Din il-proprjetà fl-Imdina kienet se tinxtara minn Jorgen Fenech sit il-kumpanija 17 Black għal aktar minn 3 miljun euro. Dan il-ftehim biex Fenech jixtri id-dar kien waqa' u d-deputat laburista Rosjen Kutajjar spiċċat fis-sitwazzjoni fejn qed jiġru warajha biex tħallas lura madwar 50,000 euro li hija tħallset fi flus kontanti. Il-bejjeħ qed jgħid li Kutajjar ma tax dawn il-flus lura, iżda hi qiegħda tgħid li t-talba għall-flus mhix floka. U waqt li għaddej dan kollu, il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendiha.